inħabbar illi Iva bħala Maltin u Għawċin rebaħ dan il-referendum. Iva, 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 Iva. Mela, nirringrazzja ħafna lill-poplu Malti u Għawċi ta' deħadem biħġaru biex dan id-dritt li kella Malta ma tintilifx. Aħna bħala minoranza irridu nuru rispett kbir lejn il-poplu Malti kollha. Għal daqstant l-appell tiegħi lejn il-membri tiegħi huwa iva nifirħu għax trid tifraħ, il-qalb trid tifraħ imma ejja noqogħdu attenti u nirrispettaw lil kulħadd. Issa meta il-membri tagħna jistgħu jikkuntattjaw il-Kumitat Ċentrali u aħna ħanħabbru attività uffiċjali iktar tard. Grazzi Malta u Għawdex. Lino, nappella kif għamel Joe. Nappella li għamel Joe. Żommu l-kalma. Ekko ġobkom, żommu l-kalma.